Merħba, il-programm huwa Ras Imbras. Se nitkellmu dwar is-suwiċidju. Kulħadd jistaqsi għaliex, imma l-mistoqsija ħafna drabi ssir meta ikun tard wisq. U kulħadd juża l-kelma ma ftit huma dawk li jippruvaw verament jirriflettu għaliex ikunu qegħdin jiġru ċertu affarijiet u x'inhu effettivament li qiegħed jiġri. Miegħi llum Ras Imbras, Dr. David Kassar, psikjatra, grazzi ħafna tal-li qiegħed hawnhekk għall-programm. Ħanikwota minn statistika li ħarġet mill-Parlament, le waqt mistoqsijiet parlamentari, ġifieri statistika pubblika. S-sena li għaddiet f'Malta kien hemm 27 suwiċidju, kien hemm ftit aktar minn 100 attentat ta' suwiċidju. Kien hemm snin oħra meta s-suwiċidji kienu iktar, 35, forsi 30. Però iswaw l-impressjoni li s-suwiċidji jew l-attentati ta' suwiċidju qed jiżdiedu. Veru din jew le? Mela. Wara nofsinhar tajjeb lilek, Mario, lill-ispettaturi kollha, suġġett importanti u għandna bżonnu. Ir-rati ta' suwiċidju f'pajjiżna mhumiex qed jiżdiedu, ivarjaw tikkallemmu l għax dejjem ħajkollok varjazzjoni, imma r-rati huma l-istess. Imma għalina dak mhuwiex biżżejjed, ma nistgħux inserħu moħħna. Fil-verità, kull persuna li nitilfu hija telfa enormi. Verament, veru li qed tgħid, però l-impressjoni hemm barra hi li s-suwiċidji qed jiżdiedu. Inti qed tgħid li le. Mela. Ir-rati ir-riċerkaturi li mhumiex qed jiżdiedu imma għandna tibdila ta' kultura, fis-sens mar. Qabel il-ġurnalisti kellhom prassi professjonali li ma jirrapportawx suwiċidji. U għadha tot dik il-prassi. U għadha tot u hemm raġuni għaliex. Għax meta inti iġġib informazzjoni fuq suwiċidju, persuna dajjef tista' tħajru li għamel l-istess, ngħidulhom copycat suicides. U għalhekk hemm il-prassi li għadha tintuża. Imma llum hemm is-social media, illum fuq Facebook, fuq TikTok, kullimkien mifquh jekk jinqala xi ħaġa, kulħadd qed jikkummenta, kulħadd qed jagħti l-idea tiegħu, kulħadd qed jgħid għaliex u mhux għaliex, ħafna drabi ma jkunx minnu. U allura l-impressjoni li s-suwiċidju żdied. Ma żdiedx. Imma kull persuna li nitilfu hija telfa enormi. Issa qed tgħidli isma' żommuha intom il-ġurnalisti li ma tikkummentawx jew ma tirrapportawx suwiċidji, però l-nies hemm barra issa qed tgħidlhom isma' ippruvaw evitaw fuq is-social media li titkellmu, però mbagħad hawn dawk li jgħidulek isma' tkellmu dwar is-suwiċidji, dwar l-affarijiet li jwasslu għas-suwiċidju biex nevitaw li jkollna. Dik hija parti mill-prevenzjoni li aħna nikkreaw għarfien, awareness li qiegħed li jista' jolqot li jista' jolqot lil kull proxmu huwa importanti. Li nifhmu x'iridu nagħmlu biex ngħinu l-persuna li huwa f'riskju huwa importanti. Huwa bżonn li aħna nitkellmu fuq hekk bħal meta tagħmel int u qed tikkrea għarfien għall-pajjiż li għandna bżonnu. Imma li ngħidu għax dak jew dik għamlet hekk u għamlet hekk għax hekk u għamlet hekk għax ġrala hekk u għamlitha b'dan il-mod, hemmhekk qed isir ħafna ħsara. L-istatistika tindika li l-irġiel huma aktar suscettibbli, predisposti li jagħmlu suwiċidju min-nisa u anki fetajiet inqas minn 40 sena għaliex. Aħna naraw żewġ peaks, Mario. Il-peak żgħażagħ ta' 19 sena, 23 sena, u mbagħad naraw il-peak fl-anzjani. Anzjani. Fl-anzjani. Imbagħad huwa veru illi l-irġiel huma iżjed predisposti. Jekk jiena jiġi xi ħadd l-emerġenza u raġel qed jitkellem fuq suwiċidju, jiena ħanoqgħod anke iżjed attent, però in-nisa sfortunatament jieħdu ħajjithom ukoll inni l-irġiel għandhom iżjed tendenza li jużaw metodi vjolenti, allura iżjed jaslu, iżjed jirnexxilhom. In-nisa fil-verità għandhom kapaċitajiet jikkopjaw mad-diffikultajiet tal-ħajja iżjed milli għandhom l-irġiel, però nsibuha fit-tnejn. Fl-anzjani għandek it-telfiet fil-ħajja, għandek it-telfa tax-xogħol, għandek telfa ta' partner, għandek telfa ta' flus, għandek telfa ta' saħħa, jista' jkollok uġigħ, jista' jkollok mart li dawk kollha jagħmluk iżjed predispost. Iż-żgħażagħ differenti, iż-żgħażagħ ikunu għaddejjin mid-diffikultajiet tal-ħajja bħalma jkollhom iż-żgħażagħ u rrid nagħmel punt hawnhekk, Mario. 50% tan-nies li
itemmu ħajjithom qatt ma jkunu fitxew għajnuna. U dan messaġġ importanti għall-poplu għax dak jiffettwa mhux biss lili bħala psikjatra imma jaffettwa lil kull proxmu. 50% qatt ma jkunu fitxew għajnuna u xorta temmew ħajjithom. X'ikun għaddej? Kont ħansemmi proset. Il-mistoqsija tiegħi x'ikun għaddej minn moħħ persuna illi qed tikkontempla li tagħmel suwiċidju. Mela. L-ewwel ħaġa kollha kemm aħna taddemu l-laħam. Kulħadd għandu breaking point. Jekk taqbad l-asktuwa u tiġbida u tiġbida il-asktuwa titlaq. Dak jista' jaffettwa lilek u lili u lil kull proxmu. U mbagħad skont minn xi nkunu għaddejjin. Fiż-żgħażagħ aħna nitkellmu fuq dak li jgħidulu bl-Ingliż perfect storm, mal-tempata kbira. Tiġik sitwazzjoni telqitek partner, tlift ix-xogħol, kellek problemi d-dar, ħassejtek waħdek, ħassejtek m'intix ħadd tkun tista' tkampa, twerwirt u tgħid m'hemmx tagħmel. Ħafna minn dawk qatt ma jkunu fitxew għajnuna. Imma mbagħad għandek problemi ta' saħħa mentali wkoll. Għandek depression, għandek nies li kellhom trawmi fit-tfulija tagħhom, nies li kellhom nuqqasijiet ta' għoża, issa rridu noqogħdu attenti hemmhekk li ma nikkategorizzawx ngħidu mela kull persuna li tilef ħajtu kien dajjef, kull persuna għax kellu trauma. Imma dini fir-realtà hawn ħafna nies li għaddu minn sfidi fil-ħajja, minn challenges, minn problemi, minn break-up sejħaħtilhom inti ġifieri, jew tilfu x-xogħol, jew tilfu l-partner, jew xi ħaġa. Imma ma jikkontemplawx is-suwiċidju, jew jekk jikkontemplawh forsi ma nafux ma jwettquhx. Mela, Mario, hemm nies li għandhom xi ħaġa fin-natura tagħhom forsi ġenetikament li twassalhom biex. Le, dak huwa statement perikolus għalija Mar. Għax l-ewwel ħaġa ħanerġa' ngħidha, kulħadd uman. Wieħed minn 4 mill-poplu ta' Malta u tad-dinja xi ħin f'ħajtu ħajkollu problema ta' saħħa mentali. Wieħed minn 4 f'sena. Wieħed minn 4 mill-poplu ta' Malta u tad-dinja xi ħin f'ħajjithom ħajkollhom problema serja ta' saħħa mentali, serja. Mela aħna qed ngħidu li ġo pajjiżna għandek 130,000 li xi ħin f'ħajjithom ħajkollhom problema serja ta' saħħa mentali. Ġifieri da mhux għax dak dajjef, mhux għax dak kien Mount Carmel, il-maġġoranza enormi tan-nies, il-130,000 mhumiex Mount Carmel. Sewwa u żmien ibes jista' jiġi lil kulħadd. Hemm kundizzjonijiet li jagħmluk iżjed predispost, hemm esperjenzi li jagħmluk iżjed predispost u hemm stress. U stress jaffettwa kulħadd. Ġifieri da mhux għax huwa dajjef ħanerġa' ngħidha. Suwiċidju kultant tgħid smajt dil-persuna tgħid imma dik il-persuna tant kienet kapaċi. Jiena naf li fuq il-PBS kellna nies fil-Parlament minn kull naħa tal-Kamra li tkellmu li kellhom depression. Taqbad il-saċerdoti, taqbad il-tobba, taqbad il-avukati, taqbad il-periti, taqbad il-teachers, taqbad il-kulħadd. Veru li min jipprova jneħħi ħajtu bidu jibda l-impressjoni li kollox għaddej sew? Mela, da punt importanti ħafna. Għax hemm periklu, hemm dal-għajdut illi jekk inti tkun ħadd iddeċiedi li ttemm ħajtek ma turix. U jekk turi fil-verità m'intix ħadd tagħmilha. Dak huwa għajdut ħażin. Wieħed minn 3 minn nies li jneħħu ħajjithom fil-15 ta' qabel ikollu marru jaraw tabib. Wieħed minn 3. Dawn huma nies li jitkellmu, issa mhux qed ngħid biċċa minnhom jaħbu, biċċa minnhom imorru għand it-tabib biex jagħmilhom riċetta. Ma jruħx ħalli jkollhom il-mediċina biex jużaw biex jieħdu overdose. Dawk huma nies li ma jurux. Imma ħafna nies juru. U jekk inti qed tiltaqa' ma' persuna, taf persuna, top persuna, li taf li dil-persuna qed titkellem fuq suwiċidju, dik il-persuna għandha bżonn għajnuna. U importanti li nwassluha għall-għajnuna, ma nistgħux ngħidu imma mhux biċċa tiegħu, le mhux biċċa tiegħu,
Għax meta inti ma tkunx qed taħseb ċar m'intix qed taħseb. Imma kif tindirizza tagħmillu mistoqsija hekk point blank diretta u taffaċċja jew tfittex lejnuna ta' professjonisti x'għandek tagħmel? Skont kemm tħossok komdu int, skont x'relazzjoni għandek int. Imma da jista' jkun persuna li ma jridx ifittex għajnuna, jew qed isibha diffiċli biex ifittex għajnuna, iva saqsih dirett. Issa saqsih dirett ma jfissirx li tgħidlu isma' Mario m'intix qed taħseb ħatoqtol lilek innifsek hu. Għax jekk inni saqsik b'dak il-mod Mar, ħatgħidli le reazzjoni tiegħi ħadd tkun. Le. Imma jekk ngħidlek Mar, jiena nkwetat fuq, hekk m'iniex qed narak sew, qed narak m'intix is-soltu tiegħek. Qed tħossok qalbek maqtuwa, Mar iftaħ qalbek, tkellem. M'għandekx minn xi tistim, m'għandekx għalfejn tħossok ħati. Inti taddem l-laħam bħal kulħadd. Qiegħed taħsibha li tagħmel xi ħaġa. Qed taħsibha serja li tagħmel xi ħaġa, ejja marru nfittxu l-għajnuna, ejja marru flimkien nfittxu l-għajnuna. Mhijiex azzjoni impulsiva ġifieri li xi ħadd jipprova jtemm ħajtu, hija xi ħaġa li probabbilment ikun qed jaħseb fuqha hekk qed tittieħdi l-impressjoni. Hija tnejn. Anke impulsiva? Hemm min ikollu dak li jiena tkellimt fuqha qabel maltempata qawwija. Imma maltempata qawwija jista' jkollok perjodu ta' maltempata qawwija. Jista' jkollok ħin Mar għaddej minn sitwazzjoni u f'daqqa waħda moħħok jgħidlek ma niflaħx inkompli. Imma anka hemmhekk, anka meta tkun impulsiva, jekk inti taf li persuna huwa f'periklu tista' tilqalu, tista' tkun qed iżżomm kuntatt miegħu. Meta nħarsu lejn prevenzjoni, Mar, il-prevenzjoni mhijiex biss ħanitkellmu fuq is-servizzi, imma il-prevenzjoni Mario mhijiex biss is-servizzi, il-prevenzjoni hi inti li qed tikkrea għarfien. U ċali u ġuża hemm barra illi għandhom l-għarfien huma u qed joqogħdu attenti għax it-tifel tagħhom mhux sew, jew tsithom mhijiex sew, jew ta' ma' ġenbhom mhijiex sew. U għed iżommu situazzjoni taħt għajnejhom. L-istrateġija tal-awtoritajiet f'Malta għal-prevenzjoni, però mhux biss. Iva, mela. Qed naħdmu b'mod qawwi speċifikament fuq strateġija. Għandna strateġija mhux waħedna qed naħdmu mal-pajjiżi kollha tal-Ewropa, hemm organizzazzjoni jisimha Joint Action flimkien Implemental, li l-implementaw flimkien. Apposta fuq suwiċidju. Għandna tim f'pajjiżna qed jaħdmu speċifikament fuq hekk, ilhom jaħdmu bis-saħħa, jaħdmu ma' ministeri differenti għax dawn mhux affarijiet tas-saħħa biss titkellem housing, titkellem social ministry. Jitkellmu ma' NGOs, jitkellmu mal-università ħalli nfasslu l-istrateġija flimkien. Sissa daw kellhom 45 diskussjoni ma' aġenziji differenti fil-pajjiż biex niżviluppaw l-istrateġija flimkien. Mixjin u mixjin bis-saħħa. Qed issir mhux għax aħna nkwetati li l-problema żdiedet, imma qed issir għax il-problema qiegħda hemm u rridu nieħdu ħsiebha. U x'tinkludi b'mod konkret hekk forsi żewġ azzjonijiet tlieta ta' bħalissa l-istrateġija għadha għaddejja qed inżidu s-servizzi tagħna ta' saħħa mentali. Illum biex tilqa' minn qabel pratikament. Illum għandek psikjatra jew persuna speċjalizzat fi psikjatrija 24 sija kuljum ġewwa l-emerġenza. Ġifieri jekk persuna jmur l-emerġenza, jekk persuna jmur health center jibgħatuh l-emerġenza, illum 24 sija kuljum għandna servizz. Mammar minn psikjatri u nurses b'esperjenza kbira u trejnjati fi psikjatrija. Nies professjonisti ta' kwalità kbira. Imbagħad ukoll f'dawn l-aħħar snin dik hija ħaġa li bdejniha 3 snin ilu, sentejn u nofs ilu bdejna wkoll dak li bil-Ingliż għandna l-isem Crisis Resolution Home Treatment, CRHT. Dan huwa tim tal-gvern mammar bi professjonisti tal-gvern CRHT, ħanerġa' nuża CRHT, Crisis Resolution Home Treatment Team, li dawn jagħtu servizz il-nies li huma dejjem minn żmien diffiċli għal 3 ġimgħat. Jissetiljawhom, jistabilizzawhom fejn ikun hemm bżonn imorru ġo djar. Kif jilħuhom daw is-servizz in-nies? Ġifieri xi ħadd li qed jikkonsidra li temm ħajtu. Kif jilħaqhom? Mela. L-ewwel ħaġa
ma nix għalfejn immorru bil-fors Mount Carmel jew għand psikjatra. Jekk inti għandek problemi, l-ewwel port of call, l-ewwel post, tista' tmur għand tabib tal-familja fil-health centers, tabib tal-familja fil-bereċ, tabib tal-familja privat. Hemm ukoll is-social work services tal-FSWS, tista' tkellem counselor, tista' tkellem saċerdot, u tista' tkellem persuna ta' fiduċja li jagħtik l-appoġġ. Dawk huma s-servizzi primarji. U mbagħad jibqgħu imexxuk. Hemm is-servizzi tagħna l-emerġenza CRHT, kif semmejtlek, hemm il-helplines. Hemm il-1579, il kulħadd illum qed jisma' bil-1579. Hemm il-1770 tal-FSWS. Hemm kellimni.com, hemm żgħażagħ pereżempju li jsibuha diffiċli jitkellmu fuq telefon, li inti fuq kellimni.com huwa website fejn inti tidħol u dak il-ħin ħassib il xi ħadd miegħek. U persuna qed tkellmek, mhux chatbot, persuna. Le, persuna imħarġa li ħad tkun qed tagħtik support. Kellimni.com. Hemm app ukoll, hemm app għaż-żgħażagħ jismu Safe Space. Mela, kellimni.com, Safe Space, din l-app, hemm dawn iż-żewġ numri nirrepetuhom 1579 u 1770. Dr. David Kassar, grazzi ħafna tal-li kont miegħi għall-programm Ras Imbras. Kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar u fis-6 u nofs ta' filgħaxija ssibuna wkoll fuq YouTube. Jekk għandkom xi sfida, fitxu lajnuna. Grazzi tal-li segwejtuna.